ġie ffirmat ftehim settorali ġdid mat-tobba li se jkopri l-4 snin li ġejjin. Il-ftehim il-ġdid se jkopri realtajiet ġodda fil-qasam mediku li bdew jinħassu aktar mill-pandemija l-hawn bħalmu is-servizz tat-telemedicine. Dan il-ftehim se jolqot 1600 professjonist mediku fosthom konsulenti u speċjalisti li joffru s-servizz tagħhom lis-settur pubbliku. Kumment li ta' wara l-iffirmar tal-ftehim, id-Deputat Prim Ministru u l-Ministru għas-Saħħa Chris Fern qal li dan il-ftehim settorali se jagħmilha aktar faċli biex jintużaw aħjar ir-riżorsi kollha li għandu l-pajjiż. Fost l-oħrajn billi s-servizzi tas-saħħa jibqgħu jaħdmu bl-aħjar mod fil-għaxijiet u fit-tmiem il-ġimgħa, kif ukoll billi jingħataw iżjed servizzi barra mill-isptar Mater Dei. Għat li komplibni fuq il-kondizzjonijiet tax-xogħol tajbin tal-professjonisti tagħna f'qasam tas-saħħa ħajjemela iżjed faċli li nużaw aħjar u b'mod iżjed komplut ir-riżorsi li għandna fil-pajjiż fil-qasam tas-saħħa. Kemm billi l-isptarijiet tagħna nkomplu ħadmuhom anke fil-għaxijiet u fil-weekend kif ukoll biex nkunu nistgħu nużaw riżorsi barra mill-isptarijiet tagħna biex bekk bil-professjonisti bravi li għandna fil-pajjiż nkomplu nżidu s-servizz u nagħtu aktar servizz ta' saħħa tajba u eċċellenti lill-poplu Malti Bawċi. Il-President tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija il-MAM, Dr. Martin Balzan, qal li dan il-ftehim ikompli jibni fuq it-tajjeb li diġà kien hemm u li huwa ta' benefiċċju mhux biss għat-tobba imma anke għas-servizzi tas-saħħa u għall-pazjenti kollha. Dan il-ftehim huwa sodisfaċenti għalina anke fis-sfond tal-pandemija. Dal-agreement ikompli jibni fuq dak li kellna qabel u naħseb li dan se jkun mhux biss ta' benefiċċju għat-tobba ma se jkun ta' benefiċċju sewa s-servizz tas-saħħa u l-pazjenti kollha.